Il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Avukat Niki Vella De Fremo żaret l-Uffiċċju tal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali fejn hemm iltaqat mal-ħaddiema u kellha taħdidiet ma' John Kakija l-Kummissarju preżenti u akademiċi mid-Dipartiment tas-Saħħa Mentali fih dan l-Università ta' Malta. Isaħqet fuq l-importanza li nagħtu viżibilità lil kull min ibati minn din il-kundizzjoni sabiex iħossuhom komdi jitkellmu jsibu l-għajnuna bost huma n-nies li jħossuhom komdi avviċinawha sabiex jesprimu dak li jġarbu u appellat għal aktar riżorsi f'dan is-settur li jiffaċilitaw il-kuntatt man-nies bi problemi ta' saħħa mentali. Altrimenti jekk inti tħalli żmien jgħaddi, il-problema se tikber. U jekk inti tolqot il-problema mill-ewwel iktar faċli. Ġifieri jekk ikollok xi ħaġa żgħira, tikber, titratta meta tkun żgħira. Il-bidla fil-mentalità tas-soċjetà lejn dawn in-nies hija katalista biex dan il-qasam jimxi l qudiem. Vella De Fremo iddeplorat kull azzjoni żgħira kemm żgħira li twaqqa l-moral ta' dawn in-nies f'ħakkatajn. Kien hemm ċerti inċidenti fejn sfortunatament in-nies li kienu lesti li jitkellmu bdew jibżaw għax irreġgħu ħasbu illi n-nies jekk ikun hemm xi ħadd li jgħid li għandu depression, kulħadd ħajaraħ bħala persuna marida, bħala persuna li ma tistax taħdem. Mentri effettivament kull persuna li għandha problema ta' saħħa mentali tista' tsib il-kura, tista' taħdem. Hija ringrazzjat lil ħaddiema kollha f'dan il-qasam tax-xogħol imprezzabbli ma' dawn il-pazjenti meta wieħed iqis il-kundizzjonijiet li fihom jaħdmu u jikkuraw il-pazjenti. Gertrude Buttigieg, uffiċjal tal-komunikazzjoni, elaborat aktar dwar ix-xogħol tal-uffiċċju. Li nagħmlu huwa illi naraw li persuni meta jiddaħlu għal kura ikunu qegħdin hemm għax għandhom bżonn, ma jinżammux iżjed milli għandhom bżonn jinżammu, naħdmu flimkien ukoll mat-tim li jkun qiegħed jikkurhom u wkoll ninkoraġġixxu s-soċjetà biex ittejjeb il-viżjoni tagħha dwar il-problemi ta' saħħa mentali biex inkunu soċjetà iktar inklusiva. Intant il-Kummissarju Kakija qal li x-xewqa tiegħu hi li jkunu n-nies li jieħdu l-inizjattiva u joħolqu kuxjenza dwar is-saħħa mentali hawn semma l-kampanja #StopStigma u ratħaj lil Dr. Niki Vella De Fremo għax-xogħol kbir tagħha bħala ambaxxatriċi ta' din il-kampanja u tal-inizjattivi li qed tieħu biex tixxejjen din l-istigma.